Proġett b'valur ta' 400,000 euro ta' enerġija alternattiva mill-Patrijiet Terezjani f'Malta. Tkellimna mal-persuna responsabbli mit-twettiq tal-proġett, Fader José De Bono. De Bono fisser kif 200,000 euro minn dan il-proġett huma ffinanzjati mill-Unjoni Ewropea u 200,000 euro oħra mill-benefiċjarji tal-Patrijiet. U stqar li lan tagħhom bħala għaqda reliġjuża kienet li jservu ta' eżempju għas-soċjetà Maltija biex tagħmel użu akbar mill-enerġija alternattiva. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Ian Borch inawgura dan il-proġett u stqar kif barra li dan il-proġett ifisser inqas konsum f'dawl u ilma, ifisser ukoll li aktar flus qed ikunu użati aħjar skont il-bżonnijiet tal-parroċċa. Huwa qal li dan il-proġett qed ikompli jgħin lill-Gvern biex jilħaq l-ambizzjonijiet ambjentali tiegħu. Fisser kif mill-aħħar sejħa ta' fondi Ewropej 32 soċjetà reliġjuża ibbenefikaw minn 1,200,000 euro għal proġetti ta' panelli fotovoltaiċi. Issa l-Patrijiet Terezjani għandhom 5 kunventi f'Malta li l-koll jiddependu mill-produzzjoni tal-panelli. Is-sistema tal-kunventi kollha fiha madwar 180 kilowatt ta' panelli li jikkontribwixxu għal nuqqas ta' emissjonijiet ta' diossidu karboniku. Dan il-proġett waħdu kien ta' 137 kilowatt. Jiġifieri qegħdin nitkellmu madwar 422 pannella. Il-proġett ta' Birkirkara huwa l-ikbar intervent mill-għaqdiet reliġjużi sa issa anke minħabba d-domanda tas-santwarju tiegħu wkoll u jipproduċi 350 unit kuljum. Tantu hekk li fih 181 panella. Allura issa f'dan l-istadju aħna nistgħu ngħidu li bħala kunvent ta' Patrijiet aħna kunvent nsejħulu hekk green.